Il-Ministru għat-Turiżmu nesa b'mod assolut in-niċċa li huwa responsabbli minnha. F'diskors negattiv għall-aħħar minnaħa Clayton Bartolo Fawdex u beda minnu fih b'attakk partiġan wieħed wara l-ieħor jipprova jbeżża mill-Partit Nazzjonalista politika u narrattiva tal-passat. Minkejja li bosta kienu qed jistennew xi weda jew oħra ġej minn Fom Bartolo rigward is-settur tat-turiżmu u għannaqas għal kollox milli jagħmel dan u minflok kompla bl-attakki fuq il-Partit Nazzjonalista. U s-sokta mal-linja li mexa biha tul dawn l-aħħar xhur kif l-unika soluzzjoni għat-turiżmu li Bartolo u ġbujati kienet ix-xemx. It-temp li għal darb'oħra ser ikun qed jilgħab rwol importanti ħafna. Aħna bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni fejn numru ta' turisti li jiġu f'pajjiżna ħadna lura għan numru ta' turisti li kien jiġu hawn Malta f'nofs it-tmeninijiet. Dak iż-żmien użajna it-temp bħala wieħed mill-fatturi ewlenin, illum it-temp ser ikun qed jerġa' jgħinna għaliex huwa wieħed favorevoli. Clayton Bartolo fl-aħħar ġimgħat ċertament spiċċa fuq il-sin kulħadd minħabba l-mod ta' kif mexxa l-industrija tal-films. Bosta membri ta' din l-industrija kienu urtati ferm bl-organizzazzjoni tal-Malta Film Awards fejn il-Ministru għadu siket dwar kemm intefqu flus fuqhom. Inti qed tgħidli li wara xahar dek m'għamilx il-kalkoli ta' kemm ġew jismew il-form Malta Film Awards. L-elezzjoni ġiet issa u kif ikonna l-affarijiet lesti se nkun qed impoġġu kollox fil-moment propizju. Minkejja li sorsi ta' min jorbot fuqhom qed jgħidu li ntefqu madwar 2 miljun euro bil-membri fl-industrija jieħdu l-laqx u bl-akbar serjetà jgħid illi hu iroxx il-flus. Ara aħna tajna ħafna lil kulħadd. Ħafna lil kulħadd. Ironikament, l-ewwel diskors uffiċjali ta' Bartolo taħt tinda tal-Labor indirizzaħ Fawdex il-post fejn grazzi għal kollega tiegħu Clint Camilleri irnexxielu jibgħat lil seħbitu Amanda Muscat preżenti wkoll taħt it-tinda fis-Sannat is-sieħba illi spiċċat taħdem fil-Ministeru għal Għawdex bilan illi ma jkollux konflitt ta' interess. Madankollu, sorsi qrib il-Ministeru ta' Bartolo saħqu li l-ħidma tagħha fih dan il-Ministeru għat-Turiżmu għadha għaddejja. Intant matul id-diskors tiegħu il-mexxej tal-Labor Robert Abela għal darb'oħra reġa' injora għal kollox il-problema tal-Isptar Ġenerali Tawdex u tmexxija ta' Stewart Healthcare. Dan b'kuntrast ma' dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista fejn fil-programm elettorali qed iwiegħed sptar ġdid għall-Awċin.